Żewġ studenti Franċiżi li jinsabu f'pajjiżna jistudjaw l-Ingliż ammettew li wet uħsara fi blokk appartamenti ta' familja Maltija fejn kienu qed joqogħdu. Huma ttellgħu l-qorti quddiem il-Maġistrat Natasha Galia xi Berras, akkużati li kkawżaw ħsara li tammonta għal aktar minn 4,500 euro flift fl-istess blokka li fiha toqgħod il-familja Maltija. Il-qorti semet kif din il-familja f'taxbiex kienet it-tieni familja li ntalbet tipprovdi saqaf għall-imputati mill-iskola ta' Ingliż wara li kienu diġà ġew fl-inkwiet mal-ewwel familja li kienu għadu magħhom. Il-prosekuzzjoni spiegat li l-imputati nqabdu filmati minn kameras ta' sigurta jagħmlu din il-ħsara wara li allegatament tilfu l-paċenzja wara li kienu jistennew l-issit tal-blokka jasal. Ġi spjegat ukoll kif wet uħsara fil-bieb ta' quddiem il-blokka. Wara li d-difiża qalet li l-imputati kienu se jammettu għall-akkużi kriminali dwar il-ħsara, il-qorti sabitom ħatja u tagħhom sentenza ta' 18-il xahar ħabs sospiżi għall-erba' snin. Il-qorti ordnat ukoll li fi żmien 48 siegħa l-imputati jagħmlu tajjeb finanzjarjament għall-ħsara kollha li jagħmlu. Il-Maġistrat iddikjarat li jekk ma jħallsux fi żmien stipulat, tiskatta minnu fih is-sentenza sospiża. Il-qorti reġa' ċaħdet il-ħelsin mill-arrest tal-John Spiteri, li bħalissa huwa mfittex mill-awtoritajiet Taljani u għaddej minn proċeduri ta' estradizzjoni lejn l-Italja. Huwa allegatament kien parti minn kriminalità organizzata u ħasem f'ċirku ta' traffikar ta' droga. Wara li kien ittella l-qorti fuq mandat tar-rest Ewropew il-proċeduri kontrih kienu ddikjarati nulli, wara li d-difiża attakkat il-validità ta' twissija li kienet ħarġet mis-sistema tal-informazzjoni ta' Schengen u l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali kien appella din id-deċiżjoni. Fit-8 ta' Lulju d-difiża ta' Spiteri talbet għal ħelsien mill-arrest, hekk kif il-qorti kienet qed tiddeċiedi dwar l-appell mill-Avukat Ġenerali. Il-qorti fil-waqt li ċaħdet din it-talba osservat li skont il-liġi f'każijiet bħal dawn l-imputat jista' jinżamm sa' 60 jum ħabs.